L-emendi tal-Gvern għal-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni qed isiru baġla u b'mod prematur. Hekk stqarri dekan tal-Fakultà tas-Social Wellbeing fl-Università ta' Malta, Andrew Azzopardi, f'komunikat lill-medja maħruġ dalgħodu fejn preżenta 10 punti b'reazzjoni għall-istess emendi, punti bbażati fuq il-ħarsien tat-tfal sa mill-konċepiment. Azzopardi, producer u preżentatur ta' diversi programmi tar-radju fuq it-televiżjoni, sostna li l-bidliet li ġew preżentati dajfu serjament il-protezzjoni tal-embrjun u l-enfasi fuq id-dinjità tal-bniedem, filwaqt li jagħmilha ċara illi xjenza li tikkonferma meta tibda l-ħajja umana, ħajja li tibda mill-mument tal-fertilizzazzjoni. Stqarrija jibsa li tiżdied mal-kor ta' kundanna u kritika lejn il-Gvern illi kompla jikber minn kull sfera tas-soċjetà inkluż tobba u professjonisti mediċi. Fl-aħħar jiem l-eks Ministru Laburista George Vella, l-eks deputat u kandidata Laburista Deborah Schembri, kif ukoll il-President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preca, kollha qablu li l-Gvern qed jaġġel u li għandu jkun hemm konsultazzjoni ta' veru dwar l-introduzzjoni ta' surrogacy u l-ifriżar ta' l-embrjuni. Azzopardi wkoll appella għal riflessjoni quddiem din il-materja sensittiva fost l-oħrajn jitfa' dawl fuq it-tbatija psikoloġika li tista' taffettwa mara li tkun surrogate għal tarbija ta' koppja oħra, xi ħaġa li wieħed irid jistudja sew u mingħajr għaġla. Is-surrogacy tista' tkun ukoll għodda li tisfrutta nisa li huma fi bżonn ta' għajnuna finanzjarja għal Azzopardi fl-istqarrija tiegħu. Fl-aħħar nett appella għal kawtela quddiem deċiżjonijiet li jaf ikollhom impatt kbir għas-snin li ġejjin.